Il-Kap Nazzjonalista Alex Borg ħatar waħda minn ta' Simon Busuttil bħala l-ewwel kap eżekuttiv tal-partit fil-kariga li ħoroq wara li dan kien diġà sar 17-il sena ilu mill-Partit Laburista. Sabin Aġuska Burdin li ntażlet minn Borg għal waħda mill-ogħla pożizzjonijiet fil-ġerarkija nazzjonalista kienet membru tal-Eżekuttiv Nazzjonalista meta Simon Busuttil kien kap. Aġuska Burdin ukoll negozjanta fil-beħ tal-proprjetà. One News informat li l-kap eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista se tkun qed tiffoka fuq il-Każino Nazzjonalista biex tipprova tibda tindirizza xi ħaġa mid-dejn tal-partit li jaqbeż l-40 miljun euro. Aġuska Burdin magħrufa kemm mexxiet l-aġenda ta' Simon Busuttil u issa jidher li se tkompli timbutta iżjed taħt Alex Borg. Meta l-eks Prim Ministru Joseph Muscat kien ħabbar il-proċess għal ħatra ta' milċej ġdid tal-Partit Laburista u eventwalment Prim Ministru fejn kien inħatar Robert Abela, Aġuska Burdin kienet infexxet fit-tajjir kontra Muscat. Sansitra fl-istrina tal-2019 kienet attakkat lill-istess Muscat għad-donazzjoni mill-NDSF u akkużatu b'tixħim f'dak li sejħed beħ tal-passaporti. Jirriżulta iżda li mbagħad fis-sit uffiċjali tad-ditta legali tagħha iġġor reklami tal-iskema tal-passaporti l-EIP li biha pajjiżna daħħal tant investimenti u uża il-biljuni f'sensiela ta' proġetti soċjali u ta' fejda. Sabin Aġuska Burdin anka kienet attakkat lil George Vella bħala President ta' Malta fi żmien żviluppi politiċi fl-2019. Meta f'Ottubru tal-2020 Bernard Gregg kien ġie elett kap tal-Partit Nazzjonalista, Aġuska Burdin kienet qalet li it's a new dawn. Sa dan it-tant fl-attivitajiet tiegħu tal-indipendenza il-ħamis bil-lejl ħdejn il-Funtana ta' Tritoni, il-Kap Nazzjonalista Alex Borg ukoll semma żewġ persuni għal kariki fil-partit, l-istess ismijiet li kien diġà żvelhomlu One News Bleaks mid-Dar Ċentrali. Kienu laqqas għaddew jumejn mindu ġie elett li One News ma kellux l-informazzjoni minn ġewwa li Simon Vella Gregory se jkun il-campaign manager tal-Partit Nazzjonalista. One News kien żvella l-isem ta' Simon Vella Gregory it-2 Settembru u ġimgħa wara eżatt, jiġifier nhar it-tnejn li għadda l-istess ħriġna kif is-Sindku tal-Munxar Damien Spiteri se jmexxu l-uffiċċju tal-Alex Borg f'dik li l-Kap Nazzjonalista sejjaħlu bħala kap tas-Segretarjat. Vella Gregory u l-eks direttur Informazzjoni Nazzjonalista ta' Bernard Gregg jidher li d-deċiżjoni biex inħatar issa ħadar Ray Bezzina li il-leminija ta' Bernard Gregg u li wkoll ta' palata lil kap Alex Borg. Bezzina qed jimbotta idejat għal Alex Borg bħalma twettqu fi żmien Bernard Gregg fosthom anke l-idea tal-ġbir tal-flus bi crowdfunding biex il-partit jipprova jeleb il-muntanja ta' dejn li għandu. Vella Gregory kien direttur informazzjoni ta' Bernard Gregg u kien irreżenja fl-aħħar tal-2022 wara biss sena fil-kariga. Sanettant Damien Spiteri se jkun qed jaħdem 8 feet ma' Ray Bezzina, l-ex Chief of Staff ta' Bernard Gregg u li fi żmien Gonzipien kien lid il-lemenija tal-Ministru George Policino. Kif żvela One News ukoll l-eks Ministru ta' żmien Gonzipien Tonio Finek ukoll jinsab fit-tim tal-Kap Nazzjonalista. Fil-kampanja għal-kap, Borg kien qal lil One News li hu jafda lil Fenek. Inti għat li jekk titla kap tal-Partit Nazzjonalista taħtar jisu kumitat dwar il-finanzi tal-partit. Binjesti kienu diġà fil-finanzi ta' pajjiżna. Il-Tonio Fenek taf dan il-kumitat kif? Taf li nafda dawn huma nies li kienu kompetenti, għadhom kompetenti